Il-kol taf li l-anzjani li żjed li jħossuhom waħedhom fil-għaxijiet, fil-weekends u fil-vaganzi. Mhux waħdek tħossok waħdek, imma m'intix waħdek daqskemm taħseb. Aħna miegħek. Aging Matters. Kampanja imwassla lilkom minn riċerka ta' Caritas Malta. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba Alla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. U Ġesu jiġi fuqna fil-mument tad-diffikultajiet imma jgħidlek tini jdejk. Iħallik timxi fuq il-baħar u l-mewġ kif se naraw fil-Vanġelu tal-lum. Il-Knisja llum ukoll tfakkar il-konsagrazzjoni tal-Bażilika ta' Santa Maria Maggiore f'Ruma. Aħna u Malta wkoll għandna dik id-dedikazzjoni tat-titolu tal-Madonna, Madonna tas-Silġ ġewwa Marsa Xlokk, għaliex kien mument fl-istorja fejn kien hemm nixfa kbira u Awwissu l-5 ta' Awwissu ġewwa Ruma għamel is-silġ u baqgħu jfakkruha din il-ħaġa bħala il-Madonna tas-Silġ, imma mhux għalhekk ikkonsagraw il-Bażilika ta' Santa Maria Maggiore għal Madonna, imma x'dak iż-żmien ukoll il-Knisja kienet qiegħda titratta fuq x'jiġifieri Marija Omm Alla u Ommna. Marija li tieħu ħsiebna, Marija li tmexxina, għax hija Ommna kif hija Omm Alla. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra ħa niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għaddi nibtħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billa ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġi, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddejja tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħala ħallieq u mexxej. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien Mirjam u Aaron gergru kontra Mosè minħabba l-mara minn Kus, għax kien ħalmartu waħda minn Kus. U huma qalu jaqgħu bil-mulej lil Mosè biss kellem, ma kellimx lilna wkoll u l-mulej semagħhom. Mosè kien bniedem umli
l-aktar umli fost il-bnedmin li hawn fuq wiċċ l-art. U l-mulej minnu fih qal lil-Mosè, lil-Aaron u lil-Mirjam: uħorġu tlieta li intom lejn it-tinda tal-laqa. U ħarġu tlieta li kienu. U niżel il-mulej fil-kolonna ta' sħab u qgħad fil-bib tat-tinda u sejjaħ lil-Aaron u lil-Mirjam u resqu tnejn u qalilhom: isimgħu kliemi, jekk xi ħadd minnkom ikun profeta, jiena l-mulej nidirlu b'viżjoni u nkellmu fil-ħolm. Mhux hekk ma' Mosè l-qaddej tiegħi, il-bniedem li fdajtlu dari, jien inkellmu wiċċ b'wiċċ, inkellmu mhux biex bijat imma bid-der u jara s-sura tal-mulej. Kif mela? Ma bżajtux titkellmu kontra Mosè l-qaddej tiegħi? U l-mulej xelb bil-qilla għalihom u telaq. Kienet għadha anqas biss telat isħaba minn fuq it-tinda, meta Mirjam inksiet bil-ġdim, bajda bħas-silġ. Aaron ħares lejn Mirjam u ra kollha ġdim. U Aaron qal lil Mosè: nitolbok ja Sidi, la tħallinix nitabbew bil-pis ta' dnub li aħna tbellaħna biex għamilna. Tħallijiex issa xi ħaġa imwielda mejta minn ġuf omma b'ġisimha nofsu mittiekel. U Mosè għajjat quddiem il-mulej u qal: o Alla nitolbok, fejn jaqa'? Il-kelma tal-mulej: Inraddu ħajr lil Alla. Mulej ħassar ħtijietna għaliex dnibna, flimkien? Mulej ħassar ħtijietna għax dnibna. Ikollok ħnina minni, o Alla, fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Flimkien? Mulej ħassar ħtijietna għax dnibna. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Flimkien? Mulej ħassar ħtijietna għax dnibna. Hekk jien nara fis-sewwa tal-kelma tiegħek u bla teba jidher il-ħaq tiegħek. Ara, jien sawwart fil-ħtija u fid-dnub nislitni ommi. Flimkien? Mulej ħassar ħtijietna għax dnibna. Oħloq fija qalb safja, o Alla, u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabx, ma twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Flimkien? Mulej ħassar ħtijietna għax dnibna. Rabbi, inti liben ta' Alla, inti is-Sultan ta' Izrael. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Wara li l-folla kielet, Ġesu minnu fih ġiel lid-dixxipli tiegħu jitilgħu fuq id-dajsa u jmorru qablu x-xatt l-ieħor sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bagħat lin-nies, tela waħdu fuq l-għoljiet biex jitlob. X'ħin sar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dajsa kienet ġa f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-riħ kontrihom. Fir-raba' sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar. Huma rawh miexi fuq il-baħar u twerwru. Dan xi fantażma qalu u qabdu jgħidu bil-biża'. Iżdu minnu fih kellimhom u qalilhom: għamlu l-qalb, jiena hu tibżgħu xejn. Wieġeb Pietru qallu: mulej, jekk huwa int
ordna li niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja, qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dajsa u qabad miexi fuq l-ilma u jersaq lej Ġesu. Iżda meta ra li r-riħ kien qawwi beża, ħabat jaqta u jereq, jaqta qalbu u jereq, u beda jgħajjat u jgħid, salvani mulej, salvani. Malajr Ġesu mett idu, qabdu u qallu, bniedem ta' fidi żgħira, għaliex iddubitajt? Meta mbagħad it-tnejn telgħu fid-dajsa, ir-riħ waqaf. Dawk li kienu fid-dajsa inxteħtu jqimuh u qalulu tassew, int bin Alla. Qasmu għan-naħa l-oħra u marru fl-art tal-Ġenazzaret. In-nies hemm għarfuh u xerdu l-aħbar ma' dawk li nħawi kollha. Bdew iresqulu qudiemu l-morda kollha u jitolbuh iħallihom imissulu imqartar fil-libsa. U dawk kollha li messewh fiequ. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kemmu diffiċli li tafda ruħek, tidħol f'relazzjoni profonda, li tafda l-ħaddieħor kif jgħid il-Malti bajnejk magħluqa. Anzi, meta tagħmel hekk, xi ħadd jista' jgħidlek kemm inti blaħ, mel int hekk tafda l-kulħadd bajnejk magħluqa. Imma lil Ġesu setgħu jafdaw. Għax kienu diġà għamluha miegħu, kienu diġà jafu x'isarraf, imma baqgħu marfuħx. Anke fil-maltemp tal-ħajja marfuħx. Ħasbuh xi fantażma riesaq lejhom. Il-mewġ tal-baħar li kien il-maltemp tal-ħajja lihom dak il-ħin tant ikkonfondihom li lanqas indunaw li Ġesu riesaq lejhom. U ħasbuh xi fantażma. U meta raw riesaq lejhom fuq dak il-maltemp kollu, fuq dak l-awġ kollu, hemmhekk iktar ikkonfondew. Mhux intefgħu aktar fil-fiduċja tagħhom fih, aktar ikkonfondew. U allura Pietru fisem l-oħrajn jgħidu, u jekk huwa int, ħalli niġi ħdejk fuq il-mewġ tal-ħajja. Ġesu jgħidlu ejja, mhux biss jgħidlu ejja, jagħtih idejh. Għax Pietru anke jekk miexi fuq il-baħar u se jaqrob lejn Ġesu, jiddubita. U għalhekk Ġesu jgħidlu, għaliex iddubitajt? Għadek ma tħallx f'intimità biżżejjed miegħi biex taraf min jien. U la tajnija għal-Malti anke din nistgħu ngħiduha, taraf x'ħobbs jiekol. Għax hekk jgħid il-Malti, dak taf x'ħobbs jiekol, jiġifieri dak taf min hu int, dak taf xi jsarraf. Ġesu lil Pietru ma ridux jiddubita. Ridu jemmen bisħieħ. U allura baqa' jtieħ idejh sakemm telgħu lura fuq id-dajsa. Hemmhekk anke d-dixxipli indunaw li jew se jafdaw il-Ġesu jew inkella mhux se jagħmlu xejn. Ġesu huwa dak li inti trid tafdah. U l-mewġ tal-ħajja l-aħwa jiġi għal kulħadd u jiġi f'ħin li ma tistenniex. U fejn se tpoġġi l-fiduċja tiegħek? Fil-mediċina u t-tobba? Fil-flus li għandek? Fil-proprjetà li akkwistajt? Fil-erf li minn għalik bħalek mawx fid-dinja? Fejn? Fuq min se tpoġġi l-fiduċja tiegħek? F'min se tafda? Ġesu jibqa' jgħidlek hawn jien.
u jtik idejh. U lest li jibqa jakkompanjak u jakkompanja lili u jakkompanjana l-koll sa fuq id-dajsa, il-post tas-sigurtà. Ejjew nagħtuh idejna, ejjew nħalluh imexxina fuq il-mewġ u l-ħalel tal-ħajja. Flimkien bil-wieqfa aħsa issa ħna wkoll inresqu t-talb u x-xewqat tagħna quddiem il-mulej illum ukoll bl-interċessjoni ta' Ommna Marija. Għall-Knisja mulej biex tibqa' twassal l-aħbar it-tajba. Marija tibqa' tkun dik li tqawwi l-Knisja għax hi tassew Omm Alla u Ommna l-koll Omm il-Knisja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għad-dinja mulej biex ma twarrab qatt lil Ġesu li jrid jagħtina jdejh fuq il-maltemp u l-ħalel tal-ħajja ħalli verament insibu l-paċi u l-ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min huwa għaddej minn mument diffiċli u jħoss il-baħar tal-ħajja mqalleb wisq biex jintefa' fil-baħar imma f'fiduċja sħiħa li Ġesu qiegħed hemm jakkompanjah u jtieħ idejh kontinwament. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal ħutna l-mejtin biex issa jgawdu l-Alla l-imbierek wara li fdawh tant f'ħajjithom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex aħna mhux nitkellmu jien mhux nippriedka imma ngħixu tassew b'fiduċja u rabta sħiħa fik ma niddubitawx il-preżenza, l-imħabba, il-ħniena, il-fiduċja tagħna fik. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek bl-interċessjoni ta' Marija Ommna u Omm il-Knisja u Ommok. Dik li kontinwament lilna qed tgħidilna għamlu dak li jgħidilkom hu. Għax hu jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel li aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Xek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Qatt li inti xejn ma tinħtieġ it-tifħir tagħna, inti oġbok tatina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek,
imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'fer kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati bħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratt il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna ukoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġini Mqazza l-Om Talla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, l-Beati Maltin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna Ġesu fiduċja sħiħa għax Alla hu missier tagħna l-koll. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikkull li tintu fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fiha. Int li tgħix bis-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb insellmu u nagħtu l-paċi l xulxin l-aħwa. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla. Danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjien aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ibqa' għejn dejjem mulej lil dawk li tajjex bid-don tas-sema u kif qatt ma teda tagħmlilhom il-ġid, għatihom ukoll li jkun jistħoqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr l-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-medja soċjali hija mezz li biha kulħadd jista' jikkomunika u jżomm kuntatt. Imma kont taf li xi anzjani li jgħixu waħedhom
iħossu li din qed toħdilhom il-ftit ħin li jkollhom mal-familja. Meta tkun qed qatta ħin ta' kwalità ma' ħaddieħor, evita li tuża l-mobile bla bżonn. Mhux waħdek tħossok waħdek, imma m'intix waħdek daqskemm taħseb. Aħna miegħek. Aging Matters. Kampanja imwassla lilkom minn riċerka ta' Caritas Malta. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana isma tal-tana, eħlesejna wieqaf mana. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana, Ġesu li twilet għalina, rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tad-dbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina. Wala daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina, rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u hemm flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina. Wala daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina. U la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina, rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kolla, u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-raba misteru tad-batija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mob bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina. Wala daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Stima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, Ġesu li tikun bniedem bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kolla, u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-ħames u l-axħar misteru tad-batija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina. Wala daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa,
Mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina, rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek frinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwiħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik, Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik, lilek ngħidu għaliex aħna trufnati u li teba. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfku f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tal-Knisja, missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina. U la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-eżis tagħna mejtin. Għatijom u lej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missir eterna Alla. Ħenna għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna għalina. Spiritu Santu Alla. Ħenna għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna għalina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Alla. Itlob għalina. Mqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq kull imħabba. Itlob għalina.
Om tal-aġeb, اطلب علينا om tal-parir it-tajjeb, اطلب علينا om ta' min ħalaqna, اطلب علينا om ta' min salvana. اطلب علينا Xebba kollok għaqal, اطلب علينا xebba li tistħoq kull qima, اطلب علينا xebba li tistħoq kull foħrija, اطلب علينا xebba kollok seta, اطلب علينا xebba kollok ħniena, اطلب علينا xebba dejjem marbuta malla, اطلب علينا mera tal-qdusija, اطلب علينا tron tal-erf, اطلب علينا bidu tal-ferħtana, اطلب علينا amara tal-Ispirtu Santu, اطلب علينا amara ta' kull grazzja, اطلب علينا amara ta' kull tieba, اطلب علينا warda mistika, اطلب علينا torri ta' David, اطلب علينا torri ta' Lavorju, اطلب علينا dar ta' Deb, اطلب علينا arka tar-rab tal-ġdida, اطلب علينا bieb tas-sema, اطلب علينا kewba ta' filodu, اطلب علينا saħħa tal-murda, اطلب علينا ken tal-midinbin, اطلب علينا faraċ tal-migranti, اطلب علينا faraċ tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġni, اطلب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, اطلب علينا sultana mtella s-sema, اطلب علينا sultana tal-Rużarju mqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi, اطلب علينا ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, اغفرنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, اسمعنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, هن علينا tlop għalina qaddisom Alla, biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-dimonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarries tal-feddej, warus verġni tal-Marija, li l-kalla fdalek lill-ibnu, fidejk Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzoni, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.